Fit-19 ta' Mejju ser jirritorna fuq Television Malta reality show li saħħar miljuni madwar id-dinja, Love Island. It-tieni edizzjoni ta' Love Island Malta ser issegwi l-format tas-sena li għaddiet, b'10 kontestanti ilu fil-villa fl-ewwel fażi tal-programm. Minn kważi 1000 applikant intażlu 5 irġiel u 5 nisa, kif spjegat ma' TVM News il-producer ta' Love Island Malta, Martina Zammit. Kellna ħafna nies fej applikaw biex jitlu f'Love Island. Ovvjament hija proċess diffiċli ħafna biex nażlu the first 10 islanders li ħajitlu fl-ewwel episodju ta' Love Island. Qed nisperaw ovvjament iltaqa' magħhom, nanticipaw li daw ovvjament ħajatu show tajjeb għal-Maltin. Iżda kemm minn dak li jixxandar mill-villa wa reali. Ben Kamil huwa l-producer eżekuttiv ta' Love Island Malta qal li l-programm huwa intenzjonat li jikkrea u li jwassal sentiment ta' ottimizmu u mħabba. Minkejja l-kumplessità u momenti ta' drama li xi kultant timbet minħabba dawn ir-relazzjonijiet u tensjonijiet li jirriżultaw minn kwalunkwe produzzjoni televiżiva. Relazzjoni ma' persuna fej sallum il-ġurnata qed naraw koppji bħal Dejlo Nikola li għadhom flimkien, bħal Sven u Gabi li għadhom flimkien, u dawn huma naħseb l-affarijiet li kif jgħidu bl-Ingliż it makes it all worthwhile. Fit-tieni edizzjoni mistennija tispikka d-diversità estetika u fil-karattri tal-parteċipanti u dawk li kuljum u kull ġimgħa jibbattaljaw biex jerbħu l-attenzjoni romantika ta' dawk li qegħdin fil-villa u anki tal-udjenza li segwhom mid-djar fuq il-pjattaformi ta' Television Malta bit-tama li jivvutaw għalihom. Tikkwantifika probabbilment huma mijiet ta' eluf, issa għandek ħafna li jkunu din isegwu programm bħal dan regolari fil-għaxija fuq TVM, għandek oħrajn li saħansitra anke fuq TVMI, fuq diversi pjattaformi tagħna. Tnediet ukoll kanzunetta esklusiva tieni edizzjoni, Think About You. Din inħolqot b'kollaborazzjoni ma' wieħed mill-iżjed DJs popolari Maltin, Carlo Gerada, u tnedija ta' scratch cards b'kollaborazzjoni ma' National Lotteries, bil-possibilità li jintrebħu 700,000 euro fi premji.